ġew determinat, bniedem determinat li jekk jgħid irid jgħaddi minn hemm, minn hemm jgħaddi. Huwa bniedem li taf titkliem, eh? Però jagħmel li għandu jagħmel, jagħmel xogħol jagħmlu bis-serjetà. Ġew dilettant ħafna fil-fejn tidħol l-agrikoltura. Ifrar kemm huwa kaċċatur bħali u nassab bħali, però n-natura jħobba jifieri fejn jidħol l-ambjent. Huwa ngħid hekk li huwa bilanċjat ħafna. U għandna nkomplu nimbuttaw dan is-settur għax l-agrikoltura hija xi ħaġa importanti għalina u marbut mas-sostenibilità. Kapaċi jpoġġi bil-qiegħda u jitkellem bħala avukat ma' investituri ma' nies li jkollhom proġetti sostanzjali għall-pajjiż u fl-istess ħin jpoġġi bil-qiegħda madwar mejda mal-ħaddiema u jifhem dak li jkunu għaddej minnhom il-ħaddiema, l-pensjonanti, in-nies li imma verament ir-ruħ ta' dan il-pajjiż. U għalhekk meta tkellimt ma' Joe u deċida li joħroġ għal dawn l-elezzjoni tim kont kuntent ħafna. Joe Sammut, avukat b'esperjenza ta' aktar minn 19-il sena fil-Parlament Malti u llum kandidat f'isem il-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' Mejju 2019.